Somma finali hija propju ta' 329,171 euro. Grazzi kbira, poplu Malti u tila. Din kienet is-somma finali li nġabret fil-maratona ta' 12 sija li ġiet organizzata l-ħadd, somma li nġabret bris iċ-ċentru ġdid ta' riabilitazzjoni u benesseri fil-kumpless tal-Inspire f'Marsa Skala. Il-maratona mill-Fondazzjoni Inspire kienet intitolata Jien Suċċess, messaġġ li juri kif kull individwu, irrispettivament mill-limitazzjonijiet, il-kundizzjonijiet jew id-diżabilità, jisħoqlu l-opportunità li jikseb suċċess u jilħaq il-potenzjal sħiħa tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Inspire Antonello Gauci spjega li huma jinsabu ferħanin u grati għall-appoġġ inkredibbli minn individwi, negozji u komunitajiet madwar Malta u Għawdex. Huwa sostna li din is-somma ta' kważi 330,000 euro se tkun ta' għajnuna kbira għall-Inspire. L-ispiża stmata għall-bini taċ-ċentru ta' riabilitazzjoni u l-benesseri mill-aktar avvanzat hija madwar 400,000 euro u grazzi għall-ġenerożità tad-donaturi u d-edukazzjoni tal-volontieri ingħata kontribut sinifikanti għat-twetti ta' dan il-proġett ambizzjuż. Iċ-ċentru l-ġdid se joffri firxa ta' servizzi speċjalizzati mirati lejn it-trawim ta' appoġġ emozjonali u l-benesseri ġenerali għall-individwi u l-familji tagħhom. Il-Fondazzjoni Inspire esprimiet l-apprezzament tagħha lil dawk kollha li joffrew il-ħin u r-riżorsi tagħhom b'mod volontarju waqt l-avveniment tal-ħadd kif ukoll l-impjegati tagħhom sabiex jagħmlu maratona ta' suċċess.